Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Żgur mhux forsi li xi darba rċevejt fuq il-mowbajl messaġġ dubjuż jitolbok biex tipprovdi xi informazzjoni personali. Iżda kif tista' tagħmel distinzjoni bejn messaġġ leġittimu u wieħed qarrieq? One News iżżar is-Cybercrime Unit tal-Pulizija fejn tkellem mas-Supretendent Anne-Marie Xwiereb fuq din it-tip ta' kriminalità li diversi Maltin jispiċċaw vittmi tagħha. Is-Supretendent tkellmet dwar is-sinjali li juru lil dak li jkun lil messaġġ li jkun wasal li jkun qarrieq. Hija qaltilna li normalment min ikun wara dawn l-affarijiet jibatlek messaġġ meta ma tkunx qed tistennieh u frekwentament fil-messaġġ ikun hemm link. Lok referenza biex inti tmur ġo sit ieħor. Oqgħod attent f'liema sit da tidħol, anzi pjuttost taċċessaħx. It-tip ta' kliem li jintuża, eżempju ġieli jkun Ingliż infarrak. Kumpanija reputabbli mhux ħatibatlek messaġġ b'Ingliż infarrak, ġifieri oqgħod attent xi kliem qed jintuża anke fejn jidħol il-Malti wkoll. Is-Supretendent komplet tispjega li wħud mill-aktar messaġġi li ta' spiss tinterċetta l-Pulizija hemm lekk imsejħa imposter scams meta xi ħadd qarrieq jikkomunika miegħek b'messaġġ jew telefonata u jitolbok informazzjoni personali jew pagament fosthom messaġġi qarrieqa f'isem l-Avukat Ġenerali. Rajna wkoll ittri mibgħutin ta' parsi mill-Kummissarju tal-Pulizija bil-firma b'isem il-Kummissarju tal-Pulizija fejn inti jekk ma tagħmilx dak li qed jgħidulek hemm ċans kbir li ħad tispiċċa arrestat. Qalet li sfortunatament f'Malta ħafna drabi dawn it-tip ta' messaġġi ma jiġux irrappurtati, ħafna drabi minħabba l-missija jew il-biża'. Hija qalet ukoll li l-maġġoranza ta' dawn il-każijiet joriġinaw lil minn xtutna u ma jaqgħux taħt il-ġurisdizzjoni Maltija. Dan idewwem il-proċess legali. Għalkemm hemm diversi fatturi li jagħmluha diffiċli biex jinqabdu dawk responsabbli, il-Pulizija xorta tniedi diversi programmi edukattivi biex tkompli tippreveni li wieħed jaqa' fin-nasba. Is-Supretendent Xwiereb sostniet li din l-istrateġija hija effettiva minħabba l-fatt li qed jonqsu lat ta' każijiet interċettati. Il-korp ukoll anke permezz tal-istrateġija ta' trasformazzjoni li ngħedha fl-2020 anka permezz ta' uffiċjali tal-komunità qed nersqu aktar viċin il-poplu u anki l-post li ntellgħu regolarment fuq il-Facebook pages tagħna sabiex in-nies hemm barra joqogħdu attenti u ma jispiċċawx vittmi ta' dawn it-tip ta' scams li qed naraw diħlin ħafna drabi jkunu spissi u regolari. Finalment hija ħadet l-opportunità biex tħeġġeġ lill-pubbliku jirrapporta dawn il-każijiet biex il-Pulizija jkollhom stampa aktar ċara ta' kemm hemm każijiet ta' kriminalità online.